Tliet ġimgħat oħra l-iskejjel madwar Malta u Għawdex ser ikunu qed jiftħu l-bibien tagħhom mill-ġdid sabiex jilqgħu eluf ta' studenti fl-isfond ta' pandemija li l-Gżejjer Maltin ilhom iħabbtu wiċċhom magħha dawn l-aħħar 6 xhur. Għalaqstant, bosta għalliema u ġenituri l-ħadd filgħodu stennew biħġarhom milli l-Prim Ministru Robert Abela jtihom is-serħan il-moħħ li tant hawn qaċċa għalih. Madankollu, Abela ħarab għal kollox milli indirizza dan is-suġġett. Fil-fatt, waqt intervista li saritlu minn Andrew Azzopardi fuq il-Media Laburista, minflok indirizza s-suġġett li preżentament insab fuq fom l-edukaturi u l-ġenituri, Abela prefera jiddefendi lill-ex Prim Ministru u llum konsulent tiegħu Joseph Muscat. Mistoqsi jekk hux ser ikun qed jieħu passi politiċi fil-konfront tal-ex mexxej Laburista u l-persuna li rebaħ il-Premju Internazzjonali tal-Korrott tas-sena l-2019, Abela faħħar dak li għamel Muscat fis-7 snin kemm dan Prim Ministru, iżda ftit ta' sekondi wara u reġa' ipprova jiddistanzja ruħu minnu billi qal li Muscat qatt ma kien konsulent tiegħu. Iżda il-fatti juru mod ieħor għax kulħadd jiftakar id-dikjarazzjoni ta' Abela barra Kastilja meta kien ammetta li Muscat u l-konsulent tiegħu fl-ekonomija ta' meta Muscat kien inqabad mill-Kamra ta' Net News ħireġ minn Kastilja fit-tmiem laqa tard filgħaxija. Mistoqsi wkoll dwar l-ex Chief of Staff Kastilja Keith Schembri, Abela reġa' farfar ir-responsabilità politika u minflok qal li kwalunkwe mistoqsija dwar dan għandhom isiru lill-Kummissarju tal-Pulizija. Sa dan it-tant, il-Prim Ministru għamel U-turn oħra din id-darba dwar il-possibilità ta' elezzjoni ġenerali bikrija sa ftit tal-ġimgħat ilu huwa kien jgħid li l-elezzjoni ġenerali li ġejja ser issir fit-tmiem il-leġislatura ta' 5 snin. Iżda issa ma eskludiex li din issir qabel għax fi kliemu din għandha ssir fi żmien opportun. Id-deċiżjoni dwar meta l-pajjiż se jmur għall-elezzjoni ġenerali tittieħed skont l-interess nazzjonali. Dan ikun ifisser li anke dwar dan Abela ser isegwi l-passi ta' Muscat u ma jagħmilx leġislatura sal-aħħar.